Gvern ġdid nazzjonalista se jagħti nifs ġdid lil pajjiżna u ħadd ma jitħalla lura. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività li saret il-ħamis fil-għaxija fil-Gargur fejn tkellem dwar kif jum wara ieħor f'din il-kampanja elettorali se jkompli jressaq proposti li jindirizzaw numru ta' setturi. Elix Borg sostna l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jissaħħaħ u qed jippreżenta proposti fl-interess tal-poplu kollu. Mill-ewwel ġurnata bdejna naħdmu, ħarġu l-billboards, ħriġna l-proposti tas-saħħa, ħriġna l-kandidati, id-deputati u determinati li din l-elezzjoni aħna naħdmuha biex ġurnata wara l-oħra il-Partit Nazzjonalista jibqa' jissaħħaħ u ser jibqa' jissaħħaħ għaliex aħna determinati ħbib tiegħi li nagħtu nifs ġdid lil dal-pajjiż illi nerġgħu propju inkunu dak il-partit illi mmexxu lil Malta u lil Għawdex fid-direzzjoni tajba ħbib tiegħi. Intant matul din l-attività l-kandidati tad-9 distret waslu l-messaġġ tagħhom fejn Graziella Attard Previ qalet li l-Partit Nazzjonalista jemmen li għandu jkun hemm opportunitajiet indaqs għal kulħadd sabiex ħadd ma jitħalla lura. Il-kandidat Gnem Bencini qal li wasal il-mument li nbidlu d-direzzjoni ta' pajjiżna bi gvern li jkollu viżjoni fit-tul. Yves Borg Bonello saħqet li wasal iż-żmien fejn il-familji ikunu jistgħu jibnu l-futur tagħhom u li żgħażagħ jibqgħu f'pajjiżna. Albert Buttigieg sostna li se jkun vuċi assertiva għal ġid komuni għaliex il-politika għandha tkun għal ħafna u mhux għal ftit. Il-kandidata l-ġdida Marilena Gawci saħqet li l-Partit Nazzjonalista se jagħti nifs ġdid lil pensjonanti, liż-żgħażagħ u lil familji. Beppe Fenek Adami appella għal fiduċja tal-poplu Malti u Gawci u fakkar kif kien gvern nazzjonalista li saħħaħ is-settur tas-saħħa. Joe Giglio sosta li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed joffri nifs ġdid għal pajjiżna. Il-kandidat il-ġdid Jonathan Muscat qal li qed jikkontesta għall-elezzjoni sabiex ikun ta' servizz għall poplu Malti u Gawci. Noel Muscat qal li pajjiżna jixraqlu futur aħjar u dan huwa propju l-mument fejn pajjiżna jista' jimxi l qudiem. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone li huwa wkoll kandidat qal li l-Partit Nazzjonalista iħaddan prinċipji b'saħħithom xi ħaġa li se jibqa' jħaddan u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello sostna li l-Partit Nazzjonalista qed joffri tama ġdida lil poplu b'kap żagħżugħ u enerġetiku. Il-kandidat Charles Selvaġġi saħaq li għal-Gvern Laburista is-soluzzjoni għat-traffiku huma flyovers meta l-poplu xorta qed iqatta' sigħat fit-traffiku. U Ġuli Zara insistiet li jridu nipproteġu il-patrimonju kulturali ta' pajjiżna fil-waqt li semmiet is-sitwazzjoni inaċċettabbli tal-blokka li ġiet approvata fejn il-Ġgantija.